Nhar it-Tnejn 29 ta' Ġunju, kważi ħames mit-tunnellata ta' patata Maltija ser jibdew il-vjaġġ twil tagħhom mill-port il-Kbir lejn ix-xtut Afrikani fin-Namibja. Dan wara li ħarġet sejħa għall-forniment sabiex tkun ta' għajnuna f'dan iż-żmien ta' kriżi tal-ikel li bħalissa qiegħda taħkem lil dan il-pajjiż. Din se tinħażen f'kundizzjonijiet apposta biex tiġi preservata waqt il-vjaġġ twil li mistenni jintemm fl-aħħar ġimgħa ta' Awwissu. 900,000 persuna mistennija jibbenefikaw minn din l-inizjattiva, hekk kif pajjiżhom għadda minn żmien kiefer ta' nixfa assoluta u dawn il-problemi gravaw minħabba l-pandemija. Rafael Xerri, esportatur tal-patata, stqar li din l-inizjattiva kienet opportunità tajba sabiex jesponu l-prodott tagħhom f'suq ġdid. Aħna ħanamlu karità. Sadattant il-bidwi Malti ħajjuħu nifs għax il-gvern ħajħallsu lill-bidwi. U wkoll ħanamlu reklam tal-patata Maltija dal-pajjiż. U naħseb iva ħajkun hemm interess fil-patata tagħna. U għalhekk niftħu niċċ oħra suq ieħor illi ikun suq għalina prezzjuż ħafna. Il-Ministru Evarist Bartolos stqar li dan il-ġest ta' solidarjetà għandu jwassal għal aktar kooperazzjoni u potenzjal ta' kummerċ. Aħna fl-interess tagħna li niżviluppaw l-aħjar rabtiet u kummerċ mal-pajjiżi Afrikani għandna ħafna xnatu u għandna ħafna xnieħdu lura. Għaliex jekk inkunu qed niżviluppaw dawn il-pajjiżi, nkunu qed noffru wkoll futur lil popli tagħhom f'pajjiżhom stess. Il-Ministru Anton Refalo saħaq li din l-għotja ser toffri opportunità biex Malta tiftaħ niċċ oħra għal prodott lokali. Naħseb li llum is-solidarjetà għadha opportunità għaliex kif jgħidu xi kultant mix-xewk joħroġ il-ward. Aħna nistgħu niftħu niċċa ġdida sabiex hemmhekk ukoll aħna l-prodott tagħna nistgħu tal-bdiewa nistgħu nbigħu hemmhekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.